inġbarna flimkien dal-għodu biex niċċelebraw il-Magħmudija ta' Malta, biex niċċelebraw Malta li tereq fit-Trinità. Hekk tfisser Magħmudija, nerqu tfisser titammat, tinżel għal kollox f'xi ħaġa. U aħna l-ewwel eżempju li jiġina huwa l-baħar, tereq fil-baħar, tereq fl-ilma. U fil-fatt il-Magħmudija nagħmluha bis-sinjal tal-ilma. Qegħdin niċċelebraw ukoll il-festa s-solennità tat-Trinità, tat-Trinità Qaddisa. Allura dal-għodu tiġi weħed għall-mistoqsija li rridu nagħmlu lil kull wieħed u lil kull waħda minna kemm aħna tassew marqejn fit-Trinità. Xi fisser tereq tinżel fil-baħar tat-Trinità? Xi tfisser għalina il-fidi falla wieħed fi 3 persuni? Meta ġie fostna San Pawl, ġib din l-aħbar hekk sabiħa, din l-aħbar hekk kbira li suppost bidlilna l-ħajja tagħna ta' taħt fuq, bidlilna l-ħajja tagħna ħafna għall-aħjar, bidlilna l-ħajja tagħna u tagħmililna wisq iktar mimlija bil-ferħ, wisq iktar mimlija bil-pożittività, mimlija bl-ottimiżmu. Għaliex? Għax dan Alla tagħna, Alla li fih aħna suppost marqejn l-ewwel qabel kollox fil-festa tal-lowm, il-festa tal-miġja ta' Pawlu f'nofsna, fostna bin-nawfraġġju tiegħu. Imma wkoll marqejn kull wieħed u kull waħda minna permezz tal-Magħmudija li rċevejna meta konna żgħar. Allura fiex aħna marqejn? X'inhu dan l-ilma jew dan il-baħar li aħna matsejn fih? X'inhu dan Alla tagħna? Dan Alla tagħna Trinità huwa l-imħabba. Huwa l-imħabba. Issa dan mhux dejjem ikun faċli nifhmuh jew faċli nħossuh. Però kieku jkollna nħarsu lejn id-dinja ta' madwarna, nindunaw kif kollox hu marbut ma' kollox. Il-pjanti tagħna, iż-żrieraħ, il-frott, marbut max-xemx, marbut mal-arja, marbut mal-ħamrija, marbut max-xita, kollox marbut ma' kollox. U mod ieħor kif ngħidu li hemm imħabba f'kollox. Hemm l-imħabba f'kollox, l-imħabba hija rabta bejn kollox. Araw kif jaħdem is-sistema ta' ġisimna, kollox marbut ma' kollox. Araw kif aħna marbutejn anki fl-imkien, ma nistgħux ngħixu waħedna, wieħed bil-fors marbut mal-ieħor. Irridu jew ma rridux, aħna marqejn, mazzejn, il-koll fl-imkien f'dan l-univers, f'din id-dinja li qed ngħixu fija, u kollox u marbut ma' kollox. Dan hu dak li fi kliem ieħor ngħidu l-imħabba. X'inhi l-imħabba? U mod kif ħaġa tkun marbuta ma' oħra. Ħaġa tkun marbuta ma' oħra b'xewqat sbieħ bejniethom, b'xewqat pożittivi bejniethom. B'xewqa għall-aħjar tal-ieħor jew tal-oħra bejnietna. Din hija t-Trinità li aħna marqin fija, mhix fantasija, mhix xiqlajja ta' San Pawl dejn li ġabilna hawnhekk meta ġie f'nofsna, imma hu mod ta' kif naqraw ir-realtà li ngħixu fija. Kollox marbut ma' kollox. Fi kliem ieħor aħna ngħixu fl-imħabba. Forsi m'aħniex konxji għax ma nieqfux nirriflettu. Imma aħna ngħixu fl-imħabba. Bħalma l-ħuta tgħix ġo l-ilma u ma tistax tgħix mingħajr ma tkun fl-ilma. Hekk ukoll kull wieħed u kull waħda minna aħna ngħixu fl-imħabba, ngħixu fit-Trinità. Din il-Magħmudija. Dan hu dak li ġabilna Pawlu, dan hu dak li għalih qiegħed isejħilna Pawlu illum. U nixtieq nifokaw ftejt, nieqfu nirriflettu ftejt fuq l-attitudnijiet tal-Maltejn meta laqgħu din il-grazzja kbira. L-ewwel qabel kollox tajjeb li nifhmu li din l-istorja tal-Atti tal-Apostli mimlija simboli, mimlija simboliżmi. Jiġifieri mhux biżżejjed li nisimgħu u nifhmu kif inhi. Għax hemm wisq iktar minn dak li aħna nisimgħu u nifhmu
kif naqrawha l-ewwel darba. Hemm wisq iktar. Wisq iktar. Il-maltemp, l-14 il-ġurnata, interessanti n-numru 14 fl-iskrittura importanti, għax hu 7 għal 2. Mhux perfett, mhix il-perfezzjoni, 7 għal 3, imma 7 għal 2, 14. U sinjal tal-ħajja li aħna ngħixu, sinjal ta' qlejb, tat-taħbejt, tal-inkwiet, tal-problemi, tad-dlam li kull wieħed u kull waħda minna ngħixu fil-ħajja tagħna. Dik l-Ewkaristija li jaqsam San Pawl fuq id-dajsa, dak il-ħobs li jaqsam u li jqassam lil dawk li kien hemm fuq il-ġifen, u sinjal tal-Ewkaristija li aħna niċċelebraw. Imma biex dak li kell niggustawh, irridu nkunu rmejna kollox. Irridu npoġġu l-Ewkaristija bħala l-qofol, bħala l-iktar ħaġa importanti f'ħajjitna. Għax jekk jibqgħu il-flows, jekk jibqa' l-ġejt, jekk jibqa' l-qamħ, jekk jibqa' l-munizzjon fuq il-ġifen, dak jibqa' l-iktar importanti. Tarmi kollox ma jfissirx tiftaqar tkun fqejr. Tarmi kollox jfisser tpoġġi kollox f'postu. Tpoġġi kollox fl-ordni. Ma nismax qudies għax għandi x'nagħmel. Imħabbad bix-xogħol għandi x'nagħmel. In-nies ta' fuq il-ġifen jarmu x-xogħol, jarmu l-qamħ, ipoġġuh fit-tieni post biex titla fl-ewwel post l-Ewkaristija. Imbagħad jaħbtu mal-gżira tagħna. U x'jiġri? Tinżel ix-xita, sinjal tal-Magħmudija tal-ilma, Magħmudija ta' Malta, ix-xita, ir-riħ, il-ksieħ, il-qawwa tal-Ispirtu Qaddejs, in-nar, l-Ispirtu Santu jfakkarna f'Pentekoste. Ma ninsewx li huwa Luqa li qed jikteb. U jikteb bis-sinjali biex ifhemna x'inhu jiġri. U allura diġà Luqa jippreżentalna komunità Maltija mimlija bl-Ispirtu tal-Alla. Komunità Maltija m'għamda. U din il-komunità Maltija għandha 4 kwalitajiet. Il-komunità li diġà merqa fl-Ispirtu tal-Alla għandha 4 kwalitajiet jgħidilna sal-Luqa. Hija komunità li tilqa lil-barrani, li tħobb il-barrani. Filantropija, tħobb il-bniedem, jgħidilna sal-Luqa. Komunità li tilqa. Hi komunità li għandha sens kbir ta' ġustizzja. Dal-bniedem, meta raw il-lifa imdendla ma jitpawlu, dal-bniedem ħelisa mill-arqa, imma l-ġustizzja ma ħelsitilux sa naraw xi ġifieri. Hija komunità li titlob, komunità fil-bżonn li tmur ħdejn Pawlu tgħidlu fejjaqni lil Pawlu. Komunità li titlob bil-kapijiet b'kollox, Publiu u missieru jitolbu lil Pawlu. U komunità li trotti l-ħajr, li kapaċi tirringrazzja tant li meta kienu sejrin lura imliet il-ġifen wara 3 xhur dak kollu li kellhom bżonn. Huma l-4 kwalitajiet ta' komunità merqa m'għamda fit-Trinità. Għax it-Trinità mhix l-imħabba. Il-missier li jħobb b'imħabba kbira tant li ħalaq l-univers, tant li ħalaq kollox, tant li aħna frott ta' dan il-ħolqien hawnhekk. Li ben li huwa l-maħbub li ġi fid-dinja biex jgħidilna li aħna l-kol maħbubejn, ġi fid-dinja bħala wieħed minna, bħala ħuna, biex aħna nkunu nistgħu wkoll inqisuna bħalu magħżulejn, maħturejn, maħluqejn biex nkunu maħbuba mill-missier minn Alla. U l-Ispirtu Qaddejs li huwa l-imħabba ta' bejniethom. Il-missier li jħobb li ben il-maħbub u l-Ispirtu Qaddejs li hu l-imħabba. U aħna l-komunità merqa f'dan Alla Trinità, Alla familja, Alla mħabba. L-ewwel kwalità ta' din il-komunità. Il-komunità li tilqa. Il-komunità li taċċetta l-barrani. Il-komunità li taċċetta li minnu differenti. Il-komunità li tilqa anki l-persuni li ma tifhimhomx. Il-komunità li tirrispetta. Tant tirrispetta li sal-Luqa jgħidilna ġabu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. Biħlewwa li ma tistax tispjegha. Dawn huma dinja traduzzjoni iktar litterali. Bimħabba
illi qatt ma nstemet bħala. Din kienet l-imħabba ta' dawk l-ewwel Kristjani, l-ewwel insara illi bix-xita li kienet niesla bil-mamudija li rċevew meta wasal Pawlu fuq gżiritna imtlew b'din l-imħabba ta' Alla. Erqu kienu marqa diġà f'din l-imħabba ta' Alla. U jiena naħseb li tajjeb li aħna nistaqsu lilna nfusna u ngħidu fejn l-imħabba tagħna lejn xulxejn, nibdew mid-dar. Fejn l-imħabba tagħna lejn il-persuni, ir-rispett sħiħ lejn kulħadd, anki lejn dawk li huma differenti minna. Fejn din l-imħabba? Fejn l-imħabba tagħna lejn dawk li ma naqblux magħhom? Fejn l-imħabba tagħna lejn il-familja jew il-familji li huma ta' partit ieħor? Fejn l-imħabba tagħna lejn il-familja jew il-familji li huma ta' parroċċi oħra? Fejn din l-imħabba li ġabilna Pawlu? Fejn din l-imħabba li hija frott tal-fatt li aħna nerqu fit-Trinità? Jekk aħna din l-imħabba ma nerġgħux niskopruha, jekk aħna din l-imħabba, din il-filantropija, dan ir-rispett lejn il-persuni ma nixuhx, inkun qegħdin nitbedu mhux noqorbu lejn il-mamudija li ġabilna Pawlu. Inkunu qegħdin nitbedu minna. Inkunu qegħdin nagħmlu għajb il San Pawl. Inkunu qegħdin ngħidulu inti ġej tal xejn għax aħna l-mamudija tagħna ma nikkalkulawiex. Għalina mhux importanti li aħna Kristjani. Għalina importanti li aħna nkunu l-aqwa. Għalina importanti li aħna nkunu l-aħjar. Għalina importanti li aħna nimpikaw jew impattu għal ħaddieħor. Aħna dak għalina l-importanti. Hekk inkunu qegħdin ngħidulu lil Pawlu. Il-ġimgħa l-oħra kif tafu konna s-Santa Seda, konna l-Vatikan aħna jien u l-Arċisqof u l-Isqof Awżiljarju ta' Malta. U tkellimna ma' diversi uffiċċji tal-Papa fuq kif huma sejri d-djoċesijiet kemm ta' Malta kif ukoll tagħna. Konna bagħtna rapport fuq id-djoċesijiet it-tnejn li huma minn xhur qabel mistoqsijiet li kienu għamlulna huma mill-Vatikan. U f'diversi uffiċċji li aħna tħallna għalulna bis-sejħa tal-Papa, s-sejħa li l-Papa qiegħed jagħmlilna bħala poplu. Baqalna ħafna sabiħ u ħafna tajjeb. U ta' dan il-Papa jroddilna ħajr u jrod ħajr lill-Alla. Imma wkoll talabna l-Papa biex nieħdu ħsieb il-festi tagħna. Il-Papa talabna biex il-festi tagħna nerġgħu inqajmu fihom l-Ispirtu ta' Alla. Għax forsi qegħdin nitbedu bil-mod il-mod minn dak l-oriġini, minn dak il-bidu illi il-festi tagħna kienu espressjoni tal-qima, tal-imħabba tagħna lejn il-Vanġelu, lejn il-Qaddejs, lejn il-Qaddisa, lejn il-Qaddisejn tagħna. Tant illi it-tiżjejn fit-toroq sabiħ, imma ma għadux jiservi sempliċement biex nilqgħu bħala sens ta' akkoljenza lill-Qaddejs jew il-Qaddisa li tgħaddi mit-toroq tagħna. It-tiżjejn tat-toroq tagħna ma għadux sempliċement espressjoni tal-ferħ li toħroġ minn ġodjar ta' dik it-triq jew ta' triq l-oħra. Għax f'diversi djar hemm il-problemi, hemm id-diffikultajiet. Imma t-tiżjejn tat-toroq tagħna sar sempliċement sinjal kultant ta' pika, sinjal kultant ta' mawx minu bħalna, ta' mawx minu aħjar minna. Qegħdin nitbedu bil-mod il-mod mill-ispirtu veru tal-festa, mill-ispirtu veru ta' dak li ġabilna l-Apostlu kbir tagħna missierna San Pawl. U flok li noqorbu permezz tal-festi tagħna stess, kultant ikunu qegħdin nitbedu. Jekk il-ħsejjes tal-murtali xi darba kienu jservu biex nistiednu lil dawk ta' madwarna jiġu jifirħu magħna, ħalli kulħadd iħoss il-ferħ ta' festa li qegħdin ngħixu. Sfortunatament illum jibdew isiru sinjal ta' prepotenza, sinjal ta' aggressività, forsi sinjal ta' gwerra kultant.
Ma ninsewx li il-bombi huma sinjali ta' gwerra. U ma ninsewx ukoll li l-murtali bdew propju bħala sinjal tal-maqlub tal-gwerra, sinjal tal-paċi, sinjal tal-ferħ, sinjal tal-għena li tkun qed iġġarrab komunità. Dan ifisser tgħix maddas fit-Trinità, maddas fl-imħabba. Inkella l-festi tagħna, flok li qarbuna lejn dak li hu essenzjali u dak li hu veru, ikunu qegħdin ibeduna. It-tieni kwalità tal-Maltejn mamdejn, marqejn fit-Trinità. Is-sens tal-ġustizzja. Kemm għandna x'nitalmu mill-Maltejn ta' qabilna. Is-sens tal-ġustizzja. Il-ġustizzja ma ħallitux jgħix lil Pawlu. Għaliex għax dan bil-fors għamel xi ħaġa ħażina, u allura jekk għamel xi ħaġa ħażina ħaqqu l-kastig. Fejn hu s-sens ta' ġustizzja tagħna? Fejn hu s-sens ta' verità tagħna? Kemm nawġu għall-verità? Kultant anki taħt ħalf falz, kemm nawġu għall-verità? Kemm nawġu għall-verità ma' nfusna? Kemm nawġu għall-verità ma' xulxejn? Kemm nippruvaw nuru faċċata illi mhix il-verità tagħna? Kultant fil-qrati tagħna x'inhu jiġri? Mhux li toħroġ il-verità, imma x'inhu jiġri? X'inhu jiġri? Jirbħu l-iktar strateġiji fini tal-avukati. U mhux il-kontenut, il-verità. Kemm hawn nies, forsi anke fostkom, illi batew inġustizzji anke mill-istess qorti, anke mill-istess tribunali. Għax mhux il-verità. Hekk iltqajt ma' xi ħadd milux, raġel fuq l-irġiel. Għalli Don Anton, għalli għadni kif irbaħt kawża. Għalli imma l-flus tirbaħt, semmur nagħtihom lil dak li tahom li, għalli għax mhumiex tiegħi. Għalli għax mhumiex tiegħi. Xirġulija. Kemm hu bniedem ta' min jinżalu l-kappell, ta' min ifaħru, ta' min jonorah, kemm inġustizzji, kemm nuqqas ta' sens ta' rettitudni. Għandna f'dan il-pajjiż li suppost huwa maddas, marraq għal kollox fit-Trinità, fl-imħabba ta' Alla. It-tielet kwalità tal-poplu Malti ta' qabilna, tal-antenati tagħna. Dawn in-nies kienu kapaċi jarfu l-limiti tagħhom u jmorru jitolbu bil-kbarat b'kollox. Interessanti għax Salluqa jippreżentalna sitwazzjoni ta' Malta veru komunità. Komunità ta' nies u ta' min imexxihom, kemm politikament kif ukoll fil-Knisja ekleżjalment. Din l-istampa li jagħtina Salluqa fil-qari li għadna kif smajna fit-tieni qari tal-lum. Komunità, ngħixu flimkien għal ġitta xulxejn, wieħed ifittex il-ġitta l-ieħor, wieħed jgħin lill-ieħor. Dan l-ispirtu ta' nies li l-kol kemm aħna mixjin f'direzzjoni waħda. Mhux minnu f'saħħtu ħafna, mhux min għandu ħafna poter u min irid jinżel għal kubteħ jitkarrab għad-drittijiet tiegħu, għall-ġustizzja tiegħu. U f'sitwazzjoni bħal din aħna drajnija. Tant li ma nistennewx sitwazzjoni differenti. Kultant u xek jinbidlu l-atturi jinbidlu imma l-iskript jibqa' l-istess. Kemm fil-Knisja kif ukoll fl-Istat. Mhux qed ngħid għall-Istat biss imma anke għall-Knisja. Jinbidlu l-atturi imma l-play, l-iskript tibqa' l-istess. Ejjew ikollna l-kuraġġ nbidlu dan l-iskript. Inbidluha din il-plej tal-prepotenza, inbidluha din il-plej tal-klientelizmu, inbidluha din il-plej ta' min jista' allura jien għandi l-poter fidejja u min miskin irid jitkarrab jinżel għall-kubteħ. Ejjew inbidluha. Għax il-kol kemm aħna fil-bżonn, il-kol kemm aħna nies fil-bżonn, il-kol kemm aħna għandna bżonn tat-talb kif il-Maltejn flimkien mal-awtorità talbu l-għajnuna lil Pawlu għal-fejqan. Aħna qegħdin fl-istess sitwazzjoni tagħhom. Il-kol kemm aħna.
Dan ifisser tkun merreq fl-Ispirtu Santu, dan ifisser tkun merreq fit-Trinità, dan ifisser tkun taf min inta sew, min aħna tassew, nis fil-bżonn li nduru lejn Alla u ngħidulu mulej ejna, kollha kemm aħna. Kollha kemm aħna, kemm sabiħa dik ix-xena tal-akkoljenza ta' Publiju, ta' missieru, l-akkoljenza ta' Pawlu u tal-kelma t'Alla. Daw il-kapijiet tal-pajjiż li jilqgħu lil Pawlu u lil kelma t'Alla. Mhux jilqgħu lil Pawlu għax xi bniedem speċjali, għax xi bniedem ta' kwalitajiet partikolari le, imma jilqgħu lil Pawlu għax Pawlu qiegħed iġorr il-kelma, qed iġorr dak li jixtieq Alla mill-poplu tiegħu. U l-aħħar kwalità ta' dan il-poplu Muhammad edna li x-xita u n-nar u l-lifa li tinqered fin-nar mhumiex ħajr tal-frott tal-Magħmudija. Malta li tiġi mamda, Alla li għammet lil Malta, l-Ispirtu Santu li qiegħed f'Malta fin-nar li jaqret il-ħażejn, jaqret il-lifa. U dan il-poplu bħala raba kwalità għandu s-sens ta' ringrazzjament, is-sens ta' ratti l-ħajr, il-kapaċità li jgħid grazzi, il-kapaċità li jirrikonoxxi li xi ħadd jagħmel il-ġid miegħu, mhux poplu li jieħu kollox for granted, mhux poplu li ma jagħtix każ ta' min jagħmel il-ġid miegħu. Kemm ngħiduha dejn anki għal uliedna stess. Kemm ngħiduha mhumiex rikonoxxenti. Kemm ngħiduha illi ma jarfux, ma jirrikonoxxux kemm imbagħtu għalihom, kemm nagħmlu sakrifiċċji għalihom. Kemm ngħiduha din il-kelma? Kemm ngħiduha? Aħna rikonoxxenti lejn xulxejn, aħna rikonoxxenti lejn Alla, aħna rikonoxxenti lejn Pawlu ta' Malta, lejn Pawlu tagħna, lejn San Pawl li ġabilna donek kbir rikonoxxenti lejh. Jew dan id-don imbagħad infarkuhulu b'kull mod. Dan ir-rigal tal-fidi inkissruhulu b'kull mod u forsi kultant minn għalina qegħdin nagħmlu xi servizz, kultant minn għalina qegħdin nagħtuh xi qima. Ew nitolbuh il San Pawl illum f'din il-festa tat-Trinità biex il-mezzi, l-istrumenti, dak kollu li ħallilna importanti għal ħajja nisranija tagħna ma nwarbuhx fil-ġemp. Is-smieħ tal-kelma t'Alla ma ninsewx li fuq il-ġifen qalb il-maltem Pawlu jqum bil-wieqfa u jgħidilhom il-kelma t'Alla. Ma ninsewx l-importanza tal-kelma t'Alla, m'hemmx Kristjani, m'hemmx insara mingħajr is-smieħ tal-kelma t'Alla kontinwa. Faċli niddevjaw, faċli naqbdu triq oħra. U m'hemmx komunità li temmen li ma tiċċelebrax l-Ewkaristija. Kull nhar ta' Ħadd, mhux fil-festa, kull nhar ta' Ħadd. Għax kull nhar ta' Ħadd hija festa, kull nhar ta' Ħadd niċċelebraw il-qawm ta' Ġesu mill-mewt. Jekk il-komunità nisranija jonqsuha dawn iż-żewġ kwalitajiet, imbagħad bil-fors se tkun diżastru fejn tidħol l-imħabba, fejn tidħol il-komunità, fejn tidħol il-komunjoni. Bil-fors. Dawn huma 3 karatteristiċi ta' komunità nisranija. Smieħ tal-kelma t'Alla, ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija u lejxien tal-karità, lejxien tal-imħabba. Jekk tonqos waħda minnhom, m'hemmx komunità nisranija sħiħa. Ejdilha ritrejt, ejdilha klabb, ejdilha assoċjazzjoni, ejdilha grupp, ejdilha team, ejdilha ritrejt, imma mhix komunità nisranija. Jekk komunità nisranija tonqosha waħda minn dawn it-3 li ġabilna Pawlu li għammidna fihom smieħ tal-kelma t'Alla, ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija u għejxien tal-karità, allura maħniex komunità ta' Pawlu. Nkunu komunità ta' xi ħadd ieħor imma żgur li mhux ta' Pawlu. Il-mulejja tina li kull festa li niċċelebraw tqarribna tdaħħalni iktar fil-fond tal-misteru tat-Trinità, tatina li ngħixu l-imħabba tas-sew, mhux għal Alla m'għandux bżonna, mhux għal Pawlu qiegħed sew, imma għalina biex inkunu bħalu, għalina biex insibu l-paċi vera tal-qalb. Għax din il-vera paċi tal-qalb, dan hu l-veru ferħ. M'hemmx ferħ jekk m'hemmx imħabba vera.